il-parroċċa ta' San Paul fir-Rabat tfakkar il-festa ta' Corpus bħala waħda mill-festi prinċipali tagħha. Dan jiġduh l-armar li hemm fit-toroq tar-Rabat u anke fil-Knisja ta' San Paul, il-koll imżejna b'tiżjin mill-isbaħ għall-festa ta' Corpus, blar tal-Maġġuri armat b'66 xema. Il-festa ta' Corpus tfakkar il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Bl-arċipriet tal-parroċċa ta' San Paul fir-Rabat, Luis Suban, jispjega li x-Rabat tiċċelebra l-festa ta' Corpus bħala festa ewlenija. Skont it-tradizzjoni, aħna din il-Knisja tagħna mibnija fuq il-grotta Santwarju ta' San Paul, illi fija San Paul qatt meta kien naqgħu Malta fis-sena 60. U skont it-tradizzjoni wkoll la kien hemmhekk allura qaddes ukoll l-ewwel quddisa f'Malta propju fil-grotta. U b'tifkira tagħha kien hawn din id-devozzjoni kbira lejn l-Ewkaristija. Interessanti l-fatt li tul is-snin kull papa li għamel żjara f'pajjiżna wera x-xewqa li għamel żjara f'din il-parroċċa. Sinonimu mal-festa ta' Corpus fir-Rabat hemm ukoll l-infjorata li sservi bħala tapit. Is-sibt filgħodu numru ta' volontiera bdew iżejnu din l-infjorata li fiha 260 pakketta fjuri. Id-diżin tal-infjorata huwa b'simbolu tas-Sagrament u San Paul, din is-sena tissimbolizza l-imħabba lejn il-festi. L-infjorata titboġġa quddiem il-bib tal-Knisja sabiex il-ħadd qabel il-purċessjoni, is-Sagrament jgħaddi minn fuq dan it-tapit tal-fjuri. Christopher Calleja, volunteer, spiega l-ħidma li ssir ta' kull sena sabiex tintrama l-infjorata. Mixxol dirġiel ma kienna impenjattiv sew, kien hawn ħafna volontiera, speċjalment nisa, bħala xogħol beda minn nhar it-tnejn li għadda ġi beda dej kontinwament mill-ħamsa l-quddiem. Dis-sena t-titru tagħha huwa l-imħabba lejn il-festi, infatti għandek in-naħa ta' fuq għandek in-naħa ta' Corpus u n-naħa isfel għandek San Paul. U fin-nofs għandek il-qalb li hija l-imħabba għal żewġ festi li għandna fir-Rabat. Il-festa ta' Corpus fir-Rabat tiġi ċċelebrata permezz ta' żewġ purċessjonijiet, waħda l-ħadd fil-għodu u l-oħra fil-għaxija. Festa li tattira li hawn ukoll għadd ta' turisti meta jżuru l-villat storiku tar-Rabat.